The Manor hija dar li tifforma parti mill-Aftercare Services ta' Fondazzjoni SEP. Qed nilqgħu żgħażagħ li jitilqu minn ġo-djar ta' tfal biex ikollhom l-istess opportunitajiet bħal tfal oħrajn wara li jgħaddu 18-il sena għal min irid ikompli jistudja, forsi min irid joħroġ jaħdem u jfaddal biex ikunu jistgħu jixtru l-proprjetà u biex ikollhom ħajja kif xieraq meta qed jibdew il-ħajja adulta tagħhom. The Manor diżenjajnija għalihom biex ikollhom fejn jistgħu jirrelassjaw, fejn jikbru u fejn ma jkollhomx ċertu pressures żejjed għax diġà kellhom ħafna fit-tfulithom. Naħseb li huwa xieraq illi nawgura li kull min ħajamlu użu mis-servizzi dar jilħaq il-potenzjal li jixraqlu. Dak huwa veru tagħna lkoll illi naraw li jkun hemm dejjem aktar inklużjoni fis-soċjetà Maltija. Dan turina anki kemm għall-Knisja kull persuna hija għażiża li aħna nippruvaw nagħmlu ħelitna biex ngħinu lil kulħadd ħalli jsib triqtu fil-ħajja u l-min ikollu diffikultajiet iktar u iktar isib hawnhekk għajnuna. Nawguraw ukoll li ikomplu isibu l-għajnuna meħtieġa bħalma u diversi benefatturi li ringrazzjahom ħalli noffru dan is-servizz bil-qalb u b'ġenerożità.